Nhar l-erba' li ġej waqt il-Kabinett se tkun diskussa bidla fil-liġi tad-divorzju. Il-bidla proposta se tara li koppji ma jkollhomx għalfejn jistennew 4 snin ta' separazzjoni biex jieħdu d-divorzju. Din il-bidla kien diġà semmiha l-Prim Ministru Robert Abela u esprima l-uġigħ ta' ċertu nies li qed ikollhom jistennew 4 snin biex ikollhom ċertu stabbiltà f'ħajjithom. Kummenti mal-ġurnalisti li għadha l-kap tal-Oppożizzjoni semma d-divorzju, il-Prim Ministru semma klawżola li tajt li biex ikun hemm bidliet fil-liġi tad-divorzju jeħtieġ isir referendum ieħor. Qal li din il-klawżola kienet daħlet biex takkomoda nies bħal kap tal-Oppożizzjoni preżenti li kien ikkampanja kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Dak illi nies bħal Bernard Gregg daħluna fih fl-2011 meta ma ridux jagħtu lil persuni li kellhom diffikultà f'ħajjithom fi żwieġ tagħhom opportunità ġdida. Nhar l-erba' li ġej għandna seduta tal-Kabinett se jittella bozz jiġi diskuss nkunu nistgħu nimxu l qudiem biex dan l-obbligu tal-4 snin dar requirement 4 snin huwa tant inġustu tant qed joħloq dbatija lil ħafna familji ikun jista' jitneħħa. Dwar l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru saq kif jinsab fiduċjuż li din l-inkjesta se tiġi konkluża l-ġimgħa d-dieħla. Dan skont it-termini maqbula mal-familja ta' Caruana Galizia u dak mitlub mill-bord li timexxi l-inkjesta. Fadal sal-14-15 ta' Diċembru għal terminu tal-inkjesta biex jingħalaq jiena fiduċjuż illi l-bord tal-inkjesta sa dakinhar jasal għal l-eluq ta' dik l-inkjesta.